Lejlet il-vot fil-Parlament dwar l-emendi fil-liġi tal-Ivf. L-Avukat Ġenerali qal li l-emendi kif proposti mill-Gvern ma jiksrux il-Kostituzzjoni u li l-President mhux ser tikser il-ġurament tal-ħatra la darba tiġi biex tiffirma l-liġi. L-Avukat Ġenerali qal dan f'parir li tal-Gvern wara li l-ħadd fil-għaxija il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preka kitbet lill-Gvern dwar it-tħassib ta' tliet għaqdiet meta allegaw li l-emendi fil-liġi jiksru d-dritt tal-ħajja kif inhu protett mill-Kostituzzjoni ta' Malta. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-Gvern għandu ċertezza legali u li hemm Ebda Ksur Fl-Emendi mresqa fil-liġi dwar l-Ivf. Tal-kostituzzjonalità ta' dawn l-emendi, ġifieri m'hemm l-ebda issue kostituzzjonali fir-rigward tal-emendi dwar il-liġi tal-Ivf. Il-Gvern diġà wera r-rieda tiegħu meta ħadna pawża bejn it-tieni qari u l-istadju ta' kumitat f'konvenzjoni anke għaliex nerġa' ngħid m'hemm l-ebda tip ta' issue kostituzzjonali u ġejna mill-ġdid comforted f'dan ir-rigward u hemm miżuri oħra dak li jkun jista' jieħu bħal kull ċittadin biex jiċċallenġja l-pożizzjoni tal-Gvern. Aħna nkomplu mixin issa bil-emendi li ġew maqbula fil-kumitat li ġew votati fil-kumitat biex nieħdu l-vot finali għada. Dottor Muscat qal li l-Gvern hu f'kuntatt kontinwu mal-Avukat Ġenerali sabiex bekk ikun assigurat li m'hemm ebda ksur kostituzzjonali. Ma' One News, Paul Sultana li huwa espert fil-qasam tal-embrioloġija semma kif permezz ta' dawn l-emendi aktar koppji ser jingħataw iċ-ċansa biex isiru ġenituri. Kif ġiet il-liġi, daw il-koppji ħantuhom nofs ta' ċans ieħor aħjar milli qed jgħaddumna, daw jgħaddu minn storja twila, injections, trauma, għadek qastaf inti minn xi jgħaddu daw il-koppji meta fl-aħħar tal-intervent jagħmlu l-pregnancy test u ċemplilhom li dar riżultat negattiv. Is-Sur Sultana semma kif permezz tal-ifriżer tal-embrjuni il-koppji ser jingħataw ċans ieħor biex inislu wilt minnu. Ġifieri dawk il-koppji li ħajfdilhom embrjun iffriżat, daw is-cycle li ġej minflok jerġgħu jgħaddu mill-proċedura kollha għandhom dal-embryo illi jista' jtihom ċans ieħor li jkollhom wilt ieħor minn. Sa dan it-tant il-Forum Żgħażagħ Laburista qal li huwa favur l-emendi ppreżentati mill-Gvern għax ser joħloq bilanċ xieraq bejn persuni li jixtiequ jnisslu bit-tfal u ġenituri. Fi-stqarrija il-Forum appella sabiex dan ir-raġġ ta' tama għal min qed ibati fi-skiet ma jiġix imxekkel minn forzi konservattivi u fl-istess waqt dawn l-emendi għandhom iservu sabiex pajjiżna jagħmel użu xieraq mill-avvanzi mediċi u teknoloġiċi sabiex jinħolqu ħajjiet ġodda.